tal-għajn. Jekk mela għajnejk hija safja, ġismek kollu ikun imdawwal. Iżda jekk għajnejk hija marida, ġismek kollu ikun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar id-dlam. Il-kelma tal-mulej. Kemmu veru dan il-parir li qed jagħtina Ġesu. Torbtux qalbkom ma dak li ju tad-dinja, għax kollox jitmermer. Xejn ma tista' żomm għandek. F'kelma waħda dak li qed jgħidilna, xejn ma tieħu miegħek. Milux anke l-Papa Franġisku waqt li kien f'udjenza u qed jitkellem man-nies għalilhom qatt rajtu xi sinjurun kbir li waqt il-funeral tiegħu wara t-tebut tiegħu għaddew it-trakkijiet bil-ġid tiegħu. Ma ħa xejn warajh, ħalla kollox warajh. U bil-mulej hawnhekk qiegħed jgħidilna żommu it-teżori li ma jispiċċawx. U x'inhu dan it-teżor li ma jispiċċa qatt? X'inhu dan id-dawl għax imbagħad iġib l-eżempju tad-dlam fil-ħajja tiegħi u tiegħek? L-affarijiet materjali eżies idallmu il-ħajja tagħna. Nerġa' naqa' fuq l-istess eżempju tal-bidu. Araw ftit kemm firdiet, kemm inkwiet, kemm weġat hawn fil-qlub ta' ħafna nies minħabba biċċa għalqa, ftit raba, ftit flus, post, kamra ċkejkna. Xi drabi timmeravilja ruħek fuq ftit purzieri ta' art. Maħniex nittendu li dan qed idallam il-ħajja tagħna. Qed jagħmilna nies flok mimlijin bil-ferħ, nies li qegħdin ngħixu fid-dlam, nies li qegħdin ngħixu flok nitkellmu ma' xulxejn, nies li nispiċċaw inkisru lil xulxejn, najru lil xulxejn, nobodu lil xulxejn. Il-mulej Ġesu qed jistedinna biex nieħdu magħna it-teżori li jibqgħu fis-sema. U x'inhu dak li jibqa'? L-imħabba. Jekk jien bniedem li jgħix l-imħabba u ħallejt warajja imħabba u mhux ġlied, dik se noħodha miegħi. Għaliex l-imħabba ġejja minn Alla. San Ġwan stess qalilna, Alla hu imħabba. U għalhekk ejjew nitolbu l-mulej Ġesu biex l-Ispirtu Qaddis tiegħu idawwalna, jagħtina l-qawwa u l-kuraġġ biex aħna inħaffu u nfittxu li dawn l-4 ijiem li għandna hawnhekk ikunu jiem fejn inxerdu l-imħabba u ndawlu il-qlub ta' oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti eżies, fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla inresqu it-talbiet tagħna u ngħidu flimkien fil-ħniena tiegħek mulej ismana, fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Sabiex is-sejħa ta' Kristu biex ikun hemm min jimxi warajh aktar mill-qrib, tkompli tqajjem fil-Knisja qatt ta' vokazzjonijiet anke għal ħajja kontemplattiva nitolbu. Impoġġu taħt il-ħniena u l-ħarsa tiegħek mulej lis-seminarista Gabriel Vella illi llum sejjer jiġi ikkonsagrat bħala djaknu
tal-Knisja tiegħek. Għatih l-Ispirtu Qaddis tiegħek u għamel minnu għaddej fidejl tal-poplu tiegħek. Nitolbu. Sabiex il-qawwa tal-Ispirtu Santu tenna namlu użu tajjeb mill-ġid tal-art, ma norbtux qarbna miegħu, imma ninqdew bih għal ġesti ta' imħabba u ħniena. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej birek il-familji kollha tagħna, il-familji anke tal-emigranti tagħna, lil morda u l-dak kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. U Alla dawlu jum li qatt ma jintemm iqaf mal-poplu tiegħek u waslu sa tmiem il-mixja tiegħu f'din id-dinja ħajjingħaqad għal dejjem miegħek fis-sema, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, dawn id-doni li qegħdin nofrulek, int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tgħajjixna u iġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamil nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristus Jedina. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzoħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa radd il-ħajr,
ħattar id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrej iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamil nitolbuk li iġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristus Siedna. Kiew impoġġu taħt il-ħarsa tal-Madonna ta' Pinu, id-djaknu u l-ġdejt li sejjer jiġi ordinat il-lejla Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Qala. Tistgħu issegwu l-ordinazzjoni tiegħu fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi tal-Għawdex kif ukoll fuq Xejk Television. Iċ-ċelebrazzjoni tibda fis-6:30. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.